Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Jiena Father Raymond Falzon, Franġiskan, qiegħed mal-komunità ta' Baħar iċ-Ċaq, Santa Marija tal-Anġli. Bħala Ministeru barra l-komunità ta' Baħar iċ-Ċaq għandi f'idejja l-missjonijiet Franġiskani u anke naħdem mal-Filippini ġewwa Malta. Il-Qudiesa nhar ta' Ħadd ġewwa Santa Barbara l-Belt Valletta. Issa ninsabu miġburina u flimkien ejjew aħna nitolbu l-ħniena ta' Alla u nitolbu l-maħfra. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Ħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna u dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna. Tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'mejjel tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħix u jsaltam fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Galatin. Ħuti, jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu, m'intomx taħt il-liġi. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa: żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, mibeda, ġlied, ejra, korla, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokor, dbaħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Inwissikom bħalma wissejtkom qabel, min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna ta' Alla. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Kontra dawn ma hemmx liġi. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu l-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-Ispirtu, ħalli nimxu bl-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Min jiġi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Min jiġi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq tal-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Min jiġi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Min jiġi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Min jiġi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ħażin għalikom intom il-Farizej, intom tħallsu d-dieċmi fuq in-nanieħ u l-fejġel
u fuq kull xorta ta' ħxejjex. Imbagħad għal dik li ġustizzja u mħabba Alla tħallu kollox għaddej. Dawn kien imiskom tħarsu mingħajr ma tħallu l-oħrajn barra. Ħażin għalikom intom il-Farisej, intom tħobbu s-siġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u min iselmilkom fil-pjazzett. Ħażin għalikom, qiskom l-oqbra li ma tarafhomx u n-nies tgħaddi minn fuqhom bla ma tintebaħ bihom. Qabeż wieħed mill-orrief tal-liġi u qallu: Mallem, b'dan li qed tgħid qiegħed tajjar lilna wkoll. Qallu Ġesu: ħażin għalikom ukoll intom l-orrief tal-liġi. Intom tabbu n-nies b'tabijiet li bil-kemm wieħed jiflahom u li intom stess anqas b'saba' wieħed ma tmissuhom. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Il-qari li għadna kif smajna llum jistedinna biex nagħmlu disċerniment ta' x'inhu dak li qiegħed idawlilna u jmexxina fl-għażliet ta' ħajjitna u d-deċiżjonijiet tagħhom. San Pawl jippreżentanna żewġ għażliet, l-għażla tal-ġisem u l-għażla tal-ispirtu. Issa aħna meta ġejna maħluqin ġbija ta' Alla. Hemm in-nifs ta' Alla ġo fina. Jekk Alla hu tajjeb, aħna ġejna maħluqin tajbin. Imma hemm il-kapriċċi tal-ħajja, il-ġisem tagħna illi itellifna minn din iż-żbuħija li aħna ġejna maħluqa fiha. U San Pawl jipprova jgħidilna biex inkabru fina l-ispirtu tal-Alla ġo fina bid-doni tiegħu. Jibda però San Pawl bil-lista vizzjuża tal-kapriċċi tal-bniedem, il-viżjoni pessimista tal-ħajja tagħna, il-żina xal-arbla rażan, il-faħx, biżżejjed insemmu id-data madwarna illi aħna nisimgħu nuqqas ta' rażan, libertinaġġ, li ngħixu bħal daqs li kieku Alla ma jeżistix jew m'hemmx is-sens ta' Alla fil-ħajja tagħna. L-idolatrija, meta aħna nagħmlu persuni oħrajn idoli tal-ħajja tagħna, jew inkella il-flus, ix-xogħol, jew anke id-dar tagħna illi tellifna u nittraskuraw is-sens tal-familja u il-mod kif nirrelataw ma' xulxin. Il-mibeda, kultura illi timbnina lilna b'mod li aħna nżommu l-bot il xi ħadd illi hu differenti minna minħabba razza jew żbalji li jkunu għamlu jew inkella għax ma jaħsbujiex bħalna. Il-mibeda tidħol hawnhekk għaliex inżommuhom il-bot minna. San Pawl isemmi wkoll il-ġlied li jinħalaq bejnietna. Naraw mill-familji tagħna xi kultant il-wirt, xi kultant il-testmenti li aħna inħallu, illi inġustizzji li noħolqu bejnietna, li jħallu dan il-ġlied bejna, illi ma jħallinix ngħixu fil-paċi. Il-ġelosija u lejra illi aħna naħsbu li ħadd ieħor aħjar minna u nkunu rridu nkunu aħjar minnhom u noħolqu din it-tensjoni ġo fina ta' ejra illi toħdilna mill-enerġija ta' ħajjitna. L-ambizzjoni illi xi kultant anke fil-ħidma tagħna tax-xogħol twassalna biex inwettqu inġustizzji. San Pawl isemmi wkoll il-firdi u l-partiti din narawha sew fil-Knisja, fil-irħula, fil-bliet tagħna, fil-parroċċi tagħna, fil-gażini tagħna u naraw ukoll din anke f'sens ċivili, politikament, illi
aħna nifirdu li nfusna u l-pik li jiġru. Is-sokor u d-baħrejt li San Pawli kompli jmexxi isemmi għaliex il-kapriċċi żejda sew fil-vizzji, dak li huma x-xorb, dak li jista' jkun id-droga fil-familji tagħna, ukoll anke ikel żejjed illi naħlu minħabba fekk ikun qed isir il-ħela anke tar-riżorsi umani. Però San Pawli fakkarna wkoll fil-doni li jtina l-Ispirtu, illi jtina viżjoni ġdida, viżjoni ta' tama tas-saltna ta' Alla fuq l-art kif tista' tiġi. L-imħabba li titlob minna s-sagrifiċċju, imbagħad jatina l-modell ta' Ġesu Kristu li hu lena, s-slim, is-sabar, il-ħnien, għat-tieba, il-ħlewwa, illi Ġesu għalinna kull min għandu toqol f'ħajja tiegħu jiġi għandi u jiena nserraħkom. L-ekwilibrju, ir-rażan fil-ħajja tagħna u kif naġixxu ma' xulxin u l-fidi li lilna ittina tiftinna jnejna għal dak li juqaddis u sagru fil-preżenza ta' Alla. San Pawli ħeġġiġna biex nimxu bl-Ispirtu, jiġifieri fil-mulej. Aħna jedna fis-sam responsorjali min jimxi wara l-mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. U fil-verżett tal-Vanġelu smajna il-kliem sabiħ li jekk nisimgħu leħen il-mulej jarafna. Il-mulej ifisser li jitwaħħad magħna u jtina l-frott tal-Ispirtu illi widdoni li aħna semmejna li hu Ġesu l-modell tagħhom. Fl-Evanġelju llum Ġesu juri ħruxija lejn min jimxi fl-ambizzjoni u fil-kapriċċi tiegħu. Ħażin għalikom il-Fariżej, ħażin għalikom l-orrief tal-liġi li minflok turu l-ħniena ta' Alla taġixxu b'mod li taqlu l-ħajja ta' ħaddieħor, li minflok inwettqu ġustizzja u nitqabdu għal dak li hu sew. Aħna minflok għal kapriċċji tagħna intaqlu dik il-ħajja tan-nies li niltaqgħu magħhom. Għax moħħna biss fil-legaliżmu, moħħna biss fir-ritwaliżmu, moħħna biss naraw illi minflok naraw ir-realtà tal-ħajja nieqfu biss f'dellijiet u nagħmlu pis li jistaġnaw li nfusna u wkoll noħolqu status quo il ma jħollinniex nikbru fil-ħajja tagħna. Dan inessina f'dik li Ġesu jinsisti, anke San Pawli jinsisti fis-saltna ta' Alla. Jiġifieri ikun li trid int fis-sema u fl-art, ifisser li rridu naħdmu flimkien b'mod attiv biex hekk nibnu s-saltna ta' Alla li għalkemm aħna fil-ġisem aħna rridu nħallu l-Ispirtu tal-mulej imexxina u ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjem ikun infaħħar. Ħuti eżies issejjew nollu leħenna lejn il-mulej Alla. Sabiex il-liġijiet li jmexxu l-Knisja ikunu frott ta' smigħ attent tal-kelma ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex ir-riċerka tal-progress u t-teknika tħares dejjem id-dinjità tal-persuna umana. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex min waqaf l-iżball ma jisfaqat oġġett ta' ġudizzju u kundanna, imma jkun mejjun biex jerġa' lura fl-għaqda sħiħa mal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex aħna l-koll narfu n-nuqqasijiet tagħna u jkollna l-kuraġġ li nitolbu l-maħfra lil Alla u lil xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal bżonnijiet ta' kull wieħed waħda minna, għal dawk li talbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna,
Nitolbu wkoll għall-mejtin tagħna tihom mulej il-misrieħ ta' dejjem id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jissieħu fis-sliem. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li qegħdin nagħmlulek bħala fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għal ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien aħna nroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battunna bħala Salvatur u feddej. Mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem mir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalek, flimkien mal-anġi u l-qaddisin kollha, inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek u Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minrajħ ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġerat il-ħajr, taħl id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesko, l-Isqof tagħna Charles Jude, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fħutna li raqdu ir-raqda tas-slim. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Li inna ninsabu għaml dak kollha li talbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna, ħenna għalina nitolbuk mulej. Atina l-words tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, Giuseppi raġel tagħha, mal-Apostli, il-qaddisin kollha, dawk li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek u Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missil li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ, kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-aħwajjew nitolbu issa talba illi għallimna il-mulej Ġesu. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru mnaħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi ta' dawn miġbura hawnhekk. Għatina s-slim, għatina l-għaqda li inti tara fina, inti tgħix wis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Offru issa sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf talla. Li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu l-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċokontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek hekk ukoll tagħtina semm min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma' talbtana, eħlesenna waqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma' talbtana, Ġesu li twilet għalina u riet ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgħida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna da kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Tielet misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Raba misteru, meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum Atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen.
5 misteru meta sitna Marija mtella s-sema ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titin kif is-sema hekk da fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missieru l-Liben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewa, ta' matana, slim għalik, lilek inajtu għal xaħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna u nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mmela, avukata tana, daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titin kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatjom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xebbir. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina.
Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kull lokal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insar. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Jitlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddeja tijek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int il-qawwa fost tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u lill-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slimali ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħal raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina l-koll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja u l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turroccu. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Prega. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giusepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.